Tingħad storja dwar missier li kellu iben maħbub tiegħu u kellhom kollezzjoni kbira ta' kapulavuri tal-arti. Rembrandt, Rubens, Van Gogh, Degas, Cézanne, kollezzjoni kbira. Fratant inqalat il-gwerra u l-iben kellu jmur bħala il-kaptan tal-armata, il-kmandant tal-armata, u kien jistma lill-soldati taħtu. Wieħed minnhom kien prova jagħmlu bsaten fir-roti. Frattant meta kien fil-fleqqel tat-taqbida dan il-kaptan l-iben ġifieri salvah, miet minn floku, daħalu jikkonfronta lill-għadu. Fil-frattemp meta kienu jafu l-xulxin dan il-soldat kien laħaq għamel, peress li kien artist dilettant bħali, għamel portrait ta' dan il-kmandant tiegħu u meta spiċċat il-gwerra għal x'ħan għamel. Dan il-kaptan salva li ħajti. U allura ma riżu lill-missieru u għallu ibnek miet maħabba fija. Frattant, kif nistampattilek? Forsi nistantik dan il-ritratt li l-ħaq tagħmel tiegħu, forsi ifakrek fih, u l-missier ħab pjaċir ħafna, laqgħu dal-portrait u dendlu quddiem il-fuklar tiegħu. Meta miet ukoll il-missier, il-kollezzjonisti tal-arti u l-esperti tal-arti kienu entużjasti biex jaraw x'ħajaħtfu mill-kollezzjoni tal-missier. U ġie organizzat l-irkant u beda l-irkant. L-irkantatur poġġa qudiemu ir-ritratt tal-iben u għal-ħarbdew bih. Min joffri? U kien jafu l-dan huwa ritratt cheap, ma jiswix flus, l-artist mhux magħruf. Inserta li l-soldat li kien salvat mill-iben kien hemmhekk u meta ra li ħadd ma riedu għalkemm l-irkantatur baqa' jinsisti li mqar xi ħadd joffri xi ħaġa għal dan ir-ritratt, finalment il-soldat olla jdejh qal noffri u semma somma modesta. Xi ħadd ieħor le, il-martell instabat u l-pittura imbijat. U l-irkantatur qal u l-irkant jispiċċaw. U qalulu u l-oħrajn, Rembrandt, Van Gogh, Degas, daw ġejna aħna. Qalilhom illi l-missier ħalla fit-testament tiegħu illi mieħu lill-iben jieħu kollox miegħu. Anke llum għal qed jgħid min jieħu lill-iben. Mhux bħalli kieku Ġesu qed nirkantawh xejn minn dan. Malla fl-imħabba infinita tiegħu, ħabba inkredibbli tiegħu qed joffrilna lill-ibnu stess. Ġesu hawnhekk preżenta lil nnifsu diskors li ħadd ħlief wieħed divin mu kapaċi li jitkellem b'dan il-mod. Li qed jiġbed attenzjoni fuq nnifsu u jgħid jien għall-ħobs ħaj li nżilt mis-sema. Imqar illum Ġesu Alla il-missier qiegħed jgħid min jieħu lill-ibnu. Tajjeb qalet Johnny Erickson tada meta kienet għadha tfajla di kellha aċċident u kellha injury serja fil-sinsla ta' dara u baqgħet anke sal-lum fix-xuħita għadha tgħix minn fuq siġġu tar-roti. Però qalet din il-mara Alla mhux sempliċement jagħtina grazzja. Jagħtina lil Ġesu li huwa s-sit tal-grazzja. Tajjeb nitkellmu iva li Alla qalet il-grazzja, Alla tanet il-barka. Il-Bibja titkellem hekk. Il-liġi ġiet permezz ta' Mosè ma l-grazzja u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. U mill-milja tiegħu rċevejna l-kol kemm aħna grazzja kontra grazzja. Iva, vera. Però finalment Ġesu huwa s-sors huwa lajn ta' kull grazzja. U allura ħanamlu għaliex ħafna nies illum u forsi xogħod minnkom ukoll. Tajdu ma x'nambih il-Ġesu? Ġesu li huwa imbiet għex tant żmien ilu qatt ma ltqajt miegħu personalment, x'nambih il-Ġesu? Għalfejn neħtieġuh il-Ġesu?
Tajjeb, u allura l-ewwel raġuni li ħantikom hija proprjament din. Teħtieġ il-Ġesu għaliex irranġalek il-valuri u l-filosofija serjament żbaljati tiegħek. Aħna fid-dinja filosofija żbaljata. Nibdew nikbru, nibdew nitfarfru, tajjeb, u Alla mhuwiex fl-equation tagħna. Il-bieraħ kelli xorti li maħija u żewġ nepotijiet eżis tiegħi morru nżuru li poġġew daħal tarxin esperjenza tremenda sabiħa. Sabiħa immens. U qabel ma nżilna kien hemm din il-preżentazzjoni qed nisimgħuha u qalu għax aħna il-razza umana qegħdin hawnhekk mitlufin niġru fl-ispazju fuq pjaneta ċkejkna bla ma ħadd jaf bina. Dil-filosofija pagana u ġvera li hija madwana ħadd ma jaf bina. Alla l-missier ma jafx bina li poġġina hawnhekk. Alla l-missier ma jafx bina li bagħtilna salvataġġ ħelsien perfett li jgħod propjament għal għada mid-dimba tagħna. Frattant aħna nisbaljaw. Din nammettuha, kulħadd jiżbalja. Hija proverbju, min ma jiżbaljax. U allura l-ewwel żball li rridkom tikkonsidraw qed tiffissa fuq il-fiżiku, il-materjali u l-viżibbli. Il-fiżiku, il-materjali u l-viżibbli jeżistu. Huwa parti mill-eżistenza integrali tagħna. Frattant, kif għamlet Eva bi żball kbir. Eva rat is-siġra, il-frott tas-siġra, xtaqet il-frott u ħadet minn dik il-frotta. U l-istess żball qegħdin nagħmlu aħna. Razza umana li ninsabu enviloppati f'dal żball kardinali. Frattant Ġesu jgħidilna tassew ngħidilkom intom tfittxuni għalilhom lin-nies li marru ifittxuh għan-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilea. Intom tfittxuni mhux għax rajtu l-sinjali mirakolużi imma għax kiltu mill-ħobs u kontu sodisfatti. Feċċawh għax ridu aktar affarijiet materjali, aktar affarijiet għal ġisimna. Meta l-enfasi, il-fissazzjoni tagħna hija biss fuq il-fiżiku hemmhekk qegħdin nagħmlu żball kardinali illi wassal ukoll għal żball ieħor. Illi tippreferi it-temporanju u mhux il-permanenti. It-temporanju, dak li huwa ta' issa avolja suppost nafu aħjar minn hekk, però nifissaw fuq it-temporanju għandna l-vista tagħna qasira. Wieħed li m'għandux fidi għandu l-vista tiegħu qasira biex ma nsejħulux ukoll li huwa għami spiritualment. Għalhekk Ġesu jkompli jgħid taħdmux għalli kelli jintilef. U b'daqshekk ovvjament mhux qed jgħidilna li għadha ma mmorrux għax-xogħol. Taħdmux għalli kelli jintilef. Hemm prioritajiet. Hemm din importanti iva illi jkollok il-ħobs fuq il-mejda x'tiekol, imma wisq aktar importanti huwa li tiekol spiritualment. Taħdmux għalli kelli jintilef, imma l-ikel li jibqa' għal ħajja eterna li bin il-bniedem se jagħtikom għax lilu l-missier ċoe Alla is-siġilla. Alla s-siġilla, Alla poġġa l-marka li huwa Salvatur ġenwin, Salvatur autentiku, billi Ġesu għex ħajja impeccabli fostna. Billi għamel mirakli li ħadd ma għamel bħalhom la fil-kwalità u laqas fil-kwantità. Imma supremament Alla wera s-siġill tal-autentiċità tiegħu fuq liben billi qajmu glorjosament minn bel imwiet. Ġesu allura qiegħed jippreżenta lil nnifsu li kapaċi jagħtina dak li huwa permanenti, dak li jdum għal ħajja eterna. Ġesu sikwit, jekk tara l-Vanġeli, sikwit tkellem dwar iż-żmien tissa u żmien li ġej. Iż-żmien tissa qisna fissati fuq. Però ma nafux, qisna nafu, intellettwalment nafuha. Nafu li kull sena li tgħaddi, se qegħdin noqorbu lejn is-żmien li ġej għall-inqas personalment. Iż-żmien li ġej. Wara Ġesu jagħtina viżjoni ġdida. L-importanti ta' bħalissa jaqaf l-isfond,
jaqa' fil-background u l-għotja divina issir predominanti f'ħajtek, issir dak li huwa ta' bilħaq essenzjali. Raġuni oħra allura għaliex neħtieġ il-Ġesu, teħtieġ il-Ġesu għax jgħalmek il-verità importantissima avolja qed tassumi li diġà għandek il-verità. Jiena hekk kont naħseb illi diġà kelli l-verità u ma kellix għalfejn il-ħaddieħor li jikkorreġili il-filosofija serjament żbaljata tiegħi. Ġesu jagħtina l-verità. Mhux il-verità dwar bioloġija, mediċina, ġeografija, astronomija, dak l-affarijiet huma sbieħ u jattirawna. Tajjeb, irridu nkunu nafu, irridu nitgħalmu. Però x'ingħidu dwar il-verità inkwantu r-relazzjoni tagħna mal-Alla u kif aħna nistgħu nkunu rikonċiljati mal-Alla, mħabbin mal-Alla. Għalhekk Ġesu jipponta lejn żball ieħor illi l-kol kemm aħna xi darba oħra għamilna. Li npoġġu l-konfidenza tagħna fih lejqa bħalna. Kemm huwa żball komuni da, vera? L-istess għamlu l-Lut fi żmien Ġesu. Ġesu għalilhom taħsbux illi jiena se nakkużakom quddiem il-missier. Hemm dak li akkużakom Mosè illi intom ittamajtu fih. Il-Lut kienu iffissat fuq Mosè, iridu jagħmlu l-liġi tiegħu aħna ċirkonċiżi, aħna dixxipli ta' Mosè. Però Ġesu kompli jgħidilhom kieku hemm intu l-Mosè kontu temnu lili wkoll għax hu kitab dwari, imma jekk ma temnux il-kitbiet tiegħu. Kif se temnu kliemi? L-iżball kardinali Ġesu hawnhekk qiegħed jaċċenna għalih huwa kemm aħna faċilment impoġġu l-konfidenza tagħna, l-fiduċja tagħna fih lejha bħalna. Tajjeb, popolari ħafna illi tirrikorri għand Marija, għand il-qaddisin, għand fenna fina, il-psikjatra tiegħek jew il-psikologu tiegħek. Tajjeb, il-konfidenza tagħna ma nistgħux naffordjaw nimpoġġuha f'xi ħadd dgħajjef bħalna. Hemm żball ieħor meta tassumi li ħlejja bħalek jaqlawlek barkiet mis-sema. Hekk kont naħseb jiena, hekk kont naħseb kont nitlob lil diversi qaddisin illi itelfulna ebda qaddis lil jinsab fil-ġenna qatt ma qal ejjew għandi. Qatt. Imqal Marija nfisha l-omm għażiża ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kienet mistiedna ftit u ndunat il naqshom l-inbit, lil-qaddejja għaltilhom għamlu dak li jgħidilkom. Għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. U Ġesu, pereżempju, meta għallimna kif nitolbu u lil min nitolbu, għallina dejjem nitolbu lil missierna li intom fis-smawiet. Mela għalfejn taħseb illi ħlejja bħalek jistgħu jaqalawlek barkit mis-sema meta dan lejja imqar l-ikbar qaddisin Mosè, Marija u ma' min huma dejjem ippontaw lejn Ġesu. Mosè kiteb dwari. U allura rridu nirraġunaw li jiena nemmen f'Ġesu bħalma naf li hemm ix-xemx. Għandi bżonn prova li x-xemx teżisti. Ta' ix-xemx. Nista' nara u naf li tinsab preżenti. Nemmen f'Ġesu bħalma naf li hemm ix-xemx, bix-xemx nara kemm lila kif ukoll kull ħaġa oħra bija. Daqshekk huwa importanti Ġesu għal ħajjitna. Għax stess qal jien huwa triq il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Preżenti nnifsu bħala il-verità. Il-verità miġbura fih u li kapaċi jagħtijilna din l-istess verità. Infatti żewġ kapitli oħra iżda quddiem Ġesu jipponta lejn żball ieħor illi aħna nagħmlu. Ma nafux il-qagħda reali ta' nafusna. Ma nafux fiex nisabu. Immieru is-sewa magħruf. Nikkontradixxu dak li huwa patentament ovvju.
Ġesu qal lil-Lut li kienu jemmnu fih, jekk intom tibqgħu fil-kelma tiegħi, intom verament ix-xibli tiegħi. U għad tkunu tafu l-verità u l-verità għad tilliberakom weġbuh. Aħna discendenti ta' Abraham, notaw it-ton ta' arroganza, t-ton ta' kburija, li qed jassuma aħna discendenti ta' Abraham, u għad ma konna mjassrin għal ħadd. Kif tgħid se ssiru liberi? Għad ma kontu mjassrin għal ħadd? X'ingħidu dak li 400 sena bħala poplu ludi li domtu fl-Eġittu il-sira tal-Farawn. Bħalli kieku aħna ngħidu aħna Maltin minn dejjem konna liberi, meta sakemm nafu l-istorja xi ħadd ġie u ħakem fuqna bħala Maltin. Vera? Imma għar minn hekk Ġesu jgħid mhux biss fiżikament imjassrin, spiritwalment. Xi ħaġa wisqar. Meta inti tagħmel dnub u taf illi qed tħossok ħati u qed tħossok imnikked. Tajjeb għax qed tmur kontra kuxjenza tiegħek stess u tibqa' tagħmlu inti allura il-sir ta' dnub. Vera u le? Għalhekk Ġesu qal u weġibhom tassew ngħidilkom. Kull min jagħmel id-dnub huwa l-insir ta' dnub. Dik hija l-vera għada tagħna. U l-insir ma jibqax fid-dar għal dejjem, liben jibqa' għal dejjem. Mela, jekk liben jilliberakom, se tkunu realment liberi. Għamlu esperiment. Iltaqgħu ma' xi ħadd u minu għada jista' jkun ħabib tagħkom jew preferment xi ħadd ma jafkomx. U saqsih, kif tiddeskrivilek innifsek bħala bniedem liberu jew imjassar? Wara x'għidlek? X'għidlek? Jiena liberu. Immur fejn rid jiena, nagħmel li rid jiena, jekk irid insifer, jekk irid nikol pizza nikol. In-nies jassumu li liberi. Ġesu qed jgħidilna hekk għandkom żball madornali, żball kbir. Ma tafux il-qagħda tagħkom. Intom il-sira. Allura neħtieġ raġuni oħra, tielet waħda, teħtieġ il-Ġesu għax din hija rrieda tal-Alla għalik. Teħtieġ il-Ġesu għax din hija l-volontà dikjarata tal-ħalliq tiegħek. Għalhekk qalulu x'imista nagħmlu sabiex naħdmu l-opri tal-Alla. Ġesu jiġi fuq qalilhom din l-opra tal-Alla li tebnu f'min batu. L-lut qed jgħidulu għajdilna x'ħanamlu biex Alla jieħu pjaċir bina, biex Alla bħalli kieku nimpressjonawh. Ġesu qalilhom l-opra tal-Alla hija li intom temnu f'min batu. Temnu f'min bat u. Dan u ibni il-maħbub. Isimgħu minnu. Bħal l-istoria tal-irkant min jieħu l-Ġesu jieħu kollox miegħu. Dik hija rrieda tal-Alla. Dik hija rrieda tal-Alla. Tassew ngħidilkom, ikompli Ġesu. Min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Għaliex huwa importanti l-top dir-rieda tal-Alla, dir-rieda fondamentali tal-Alla. L-aktar ħaġa importanti li Alla jikmandak tagħmel minn issa stess huwa li temmen tafda Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietek u għal ħajja eterna. Biex ma tmur l-infern, tmur il-ġenna. Għaliex huwa importanti. Di tixbaħ bħal meta tmur tara tabib. U t-tabib jgħidlek isma' ħanini, hemm bżonn tibda tagħmel hekk u hekk. U tieħu riċetta f'idejk, tmur id-dar ma tagħmel xejn. Tibqa' tgħix. Imma aktar ma titraskura l-ordni tat-tabib x'jiġrilek, il-konsegwenzi se jsiru għar sakemm tmut. Il-konsegwenza ma tħossix mill-ewwel. Imma eventwalment taqbdek. Għalhekk hemm bżonn il-Ġesu għaliex inkunu qegħdin nissodisfaw ir-rieda tal-Alla għalina. Raġuni oħra, teħtieġ il-Ġesu għaliex m'għandekx ħajja spiritwali mingħajru. Raġunijiet bażiċi dawn, hemm elf raġuni għalfejn neħtieġuh il-Ġesu. Però mingħajru m'għandniex ħajja spiritwali. Ġesu jispjega b'mod sempliċi li kulħadd jifhmu, kulħadd. Bħalma aħna għandna bżonn l-ikel regolarment biex immantnu l-ħajja fiżika tagħna. Ħobs.
li huwa simboliku għal kull ikel, vera? Għandna bżonn nieklu regolarment. Hekk ukoll għandna bżonn Ġesu biex ngħixu spiritwalment. Mingħajru m'għandniex ħajja fiżika. Għalhekk għalhom Ġesu tassew ngħidilkom. Jekk ma tiklux il-laħam ta' bil il-bniedem u tixorbu demmu, ma tkomx ħajja fikom. Bħalma batni l-missier u jiena ngħix minħabba l-missier, hekk min jiekol lili u wkoll se jgħix minħabba fija. Dan il-ħobs niżel mis-sema. Mhux bħalma kienu missirijietkom u mietu, min jiekol minn dal-ħobs se jgħix għal-dejjem. Ġesu qiegħed jistieden lil kull min jisma' kelimtu sabiex imur għandu jirrikorri għandu sabiex jiekol il-ħobs illi hu nnifsu kapaċi. Ħobs li jissodisfa. Ħobs li jissodisfa r-ruħ. Kull Kristjan, saqsi lil kull Kristjan ġenwin u għajdu sodisfa b'Ġesu u jgħidlek mhux tal-li ma npartu b'xejn, ma nistax nimmaġina ħajti mingħajr xirka ma' Sidi Ġesu Kristu. Li jiena minħabba fih soffrejt it-telfa ta' kull ħaġa biex ninstab fih. Meta nilqoddim Alla ninstab fih. Ħaj bih. Ħanaddu għal raġuni oħra. Għalfejn teħtieġ il-Ġesu. Teħtieġ il-Ġesu. Il-għaliex is-salvazzjoni li għatik b'xejn twassal sal-eternità. Kemm hawn gurus illi għajdulek biex tgħix biex tħossok aħjar, tħossok aktar kuntent, jgħinu biex taqta' sigaretti jew taqta' xi vizzju ieħor. Vera jew le? U għaw minn kollu trid tidħol fuq inti tiġġennem. Kulħadd irid jagħlem ħadd ieħor biex jgħix ħajja aħjar. Però finalment il-ħajja li qegħdin jagħlmuk tgħix hija ħajja li tispiċċa. Hija tispiċċa. Is-salvazzjoni kontrast kbir. Salvazzjoni li għatina Ġesu twassal għall-eternità. Mhix sempliċement arranġament għal bħalissa. Biex tħossok aħjar. Biex tħossok pożittiv. X'hemm imma hija salvazzjoni li twassal għall-eternità. U din hija r-rieda tal-missier li batni illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum. Qegħdin taraw? Bħal ħadd ieħor immutu u ninżlu fil-qabar, Ġesu qed jgħid naf il-dawk li huma tiegħi u dawk ma tiegħi jiena nqajjimhom fl-aħħar jum għax din r-rieda ta' missieri. Illi kull min jara li ben jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. U jiena nnifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Għaliex kull darba jirrepetija. Jiena se nqajmu fl-aħħar jum. Ġesu huwa salvatur għall-eternità. Għall-eternità. Mhux biss għal din l-eżistenza temporanja ta' hawn isfel. Ġesu jkompli jgħid tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja eterna. Jienu il-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu. L-esperjenza tal-Lut fid-deżert 40 sena Alla batilhom 60 fil-ġimgħa. Tajjeb, il-ġimgħa jiġbru doppju maħabba s-sibt. Ma kienu jistru nhar ta' sibt. Għal 40 sena temaħħom il-Bibja sejħlu l-ħobs tal-anġeli. Meta raw il-Lut l-ewwel darba qalu x'inhu? Ma kinux jafu x'inhu? Manna qalu, manna. Dik li tfisser manna tfisser x'inhu? Alla ħaħsibhom, temaħħom. Per Ġesu qed jgħid missirikom kellu l-manna fid-deżert u ironikament xorta waħda mietu. Għaliex għax il-manna kienet ikel illi tipponta l-qoddim lejn l-ikel veru, l-ikel ġenwin li Alla kellu finalment jibgħat fit-dinja lill-istess ibnu Ġesu. Dan l-ħobs niżel mis-sema sabiex wieħed jikol minnu u ma jmutx. Jien u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jien u l-ħobs il-ħaj. Ħobs ħaj li għamilna ħajjin appena niklu minnu. Kif attwalment Ġesu jagħtina da kollu? Prinċipalment billi tagħna li hu nnifsu. Ġesu ma setax isalvana bil-ħajja perfetta tiegħu. Għax ħajja perfetta, però hemmhekk wera li kien kwalifikat biex imut minflok il-midinbin. Minflokna. Huwa lotja tal-missier illi ma nistgħux infissruha bil-kliem.
Alla ħa Bibja sħiħa biex ikellimna dwar ibnu Ġesu, ħalli ma ninsewx li anke llum min ħajjieħu lill-liben. Għandna bżonnu. Pawlu isejjaħlu lotja indeskrivibbli tiegħu. Ħajr lil Alla għall-lotja indeskrivibbli tiegħu. Qed jitkellem fuq il-flus, fuq il-ġabriet Pawlu, fuq il-kollozzjoni li ħajamlu għal-foqra fi Ġerusalem, ma fid-daqgħu li ħin jgħid ħajr lill-Alla għall-lotja indeskrivibbli tiegħu. Qas jgħaddilna dubju x'inhi din lotja ibnu Ġesu. Ibnu Ġesu għax bih għandna kollox, għandna kull għotja oħra. Jekk xi ħadd jiekol minn dal ħobs se jgħix għal dejjem u ta' bilħaq il-ħobs hu laħmi li jiena senati għal ħajja tad-dinja. Ġesu kienet jitkellem pjuttost kmieni fil-ministeru tiegħu. Dan prattikament 3 snin jippriedka, jagħmel mirakli, jagħti provi konvinċenti tiegħu nnifsu li huwa mibgħut mis-sema. U hawnhekk qed jgħid dwar is-sakrifiċċju, titkellem dwar is-sakrifiċċju li eventwalment kellu jagħmel tiegħu nnifsu fuq is-salib. Kif tafu sewwa il-Kattoliċi maħna konna hekk, hawnhekk jaħsbu li Ġesu qed jitkellem dwar l-Ewkaristija. Illi allura hemm bżonn li nirsem mill-Ewkaristija, aħna nieħdu sem mill-Ewkaristija kif ħanagħmlu dalwaqt. Però Ġesu impossibbli qed jitkellem dwar l-Ewkaristija, għax l-Ewkaristija kien għadu ma waqafix. Li kieku qiegħed jgħidilhom illi min jiekol ġismi qed jordnalhom jagħmlu xi ħaġa ta' kien stess. Meta hu għad ma waqafx l-Ewkaristija, impossibbli. Hija assurda, ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens ukoll għax jgħid illi kull min jiekol ġismi u kull min jixrob demmi għandu l-ħajta dejjem. Però qasil kien Kattolika ma tgħallem illi kull min jitqarben imur il-ġenna, vera jew le? Le. Ġesu b'dan id-diskors tiegħu u bl-ikla tal-mulej it-tnejn ta' għomla biex jippuntaw biex idawrulna l-attenzjoni tagħna għal dak l-att suprem tal-imħabba tiegħu fuq il-Golgota meta ta' li nnifsu għalina. Hemm tistrieħ ruħna, hemm nirċievu il-maħfra tagħna, hemm inkunu paċi mal-Alla. Dan id-diskors Ġesu qed jgħidilna afdaw fija fil-missjoni li jiena ġejt biex inwettaq fostkom il-bnedmin. Il-ħażen tagħna l-bnedmin wassal lil Ġesu sas-salib. U Ġesu sammar id-dnubiet tal-fidili tiegħu mas-salib. U hemm qelibhom. Bibja kultant hija tqila għal dawk li bdejna nistudjaw l-Apokalissi, nafu li kultant hemm challenge. U rridu noqogħdu attenti x'qed jgħid hawnhekk, x'rid tifisser. Però kultant titkellem b'mod tant sempliċi, illi tifel ta' 3 snin kapaċi jifhem u japprezza. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben Alla m'għandux il-ħajja. Hemm bżonn ninterpretawha din. Hemm bżonn ngħidilkom isma' qogħdu issa ħanagħmlu daqsxejn esigesi u ħaniftħu l-lexicons u ħaniftħu l-dizzjonarju tal-Bibja ħanaraw x'ifisser, xi tfisser. Propjament dak li qed tgħid. Xejn aktar, xejn inqas. Kulħadd jifhimha. Min għandu l-ben għandu l-ħajja, min m'għandux liben Alla m'għandux il-ħajja. Għal mhux għax preġudikati jew bigotti jew naħsbu li aħna biss għandna raġun meta nikkundannaw reliġjoni oħra u ngħidu mhumiex adekwati, ma jtunix il-ħobs tal-ħajja. Mhix ir-rieda tal-missier għalina. Ġesu bil-provi fuq l-missier poġġa s-siġil tiegħu. U għall-uniku wieħed imqajjem minn bell-imwiet b'ħajja immortali, b'ħajja glorjuża. U allura hu li kapaċi jagħtina l-ħajja. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben Alla m'għandux il-ħajja. Jien għandi l-liben, nafda fih. U allura għandi l-ħajja. Il-missier jilqani fil-ġenna. Għax minx nafda fiha nnifsi? Qed nafda fih. Salvatur perfett, salvatur adekwat, salvatur illi kulħadd huwa mistieden illi jmur għandu. Ħanaddu għall-aħħar raġuni għala jmissek.
għala teħtieġ il-Ġesu Kristu. Teħtieġ il-Ġesu. Il-għalix u biss jissodisfa l-appelli ħerqana u sikwit imgerfxa tal-qalb umana. Qalbna qed tfittex xi ħaġa. Maħniex kuntenti. Qegħdin nfittxu. We are on a quest. Qegħdin nfittxu. Perx qegħdin nfittxu ma nafux. Bħal dak ir-raġel għama li tek bil-bastun ma jafx fejn sejjer, qed jittama la ħajasal ma jafx fejn sejjer, ma jafx fil direzzjoni hu. Teħtieġ Ġesu għax hu biss jissodisfa l-appelli ħerqana tal-qalb umana. Għalhekk qalulu Sinjur, għatina dejjem dal-ħobs. L-lut marru biex jerġa' tihom iklab xejn. Tajba, iklab xejn. Iklab xejn. Tiftakar meta fetaħ restorant ir-raħal tagħna u għamel ġurnata nofs prezz, mhux prezz. Ir-restorant kien imbullat bin-nies. Anke jimgħod. Ma niddejjax ngħid. Iklab xejn. Sinjur, għatina dejjem dal-ħobs. Ġesu qalilhom jienu għal-ħobs. Kull darba jrid jikkoreġina. Mimlijin żbalji. Fabbrika ta' żbalji. Ġesu għalihom jienu għal-ħobs tal-ħajja. Mi jiġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt. U minn fija ma jaqbdu għaċ qatt. Wow! X'iridu iżjed? Vera? Illi nitimaw minnu, nissodisfaruħna minnu kontinwament. Għajn perenni ta' sodisfazzjon, ta' ferħ, ta' għena, ta' maħfra. Aktar importanti minn kollox. Maħfra minnant il-missier. Frattant, ħansemmu l-aħħar żball li kapaċi nagħmlu. Aħna li nsabu għawek illu. Għan il-limitaw għalli nafusna. Illi ma telqax l-offerta ġenwina. X'isballi kollox. Meta ma tilqax l-offerta ġenwina. Għaw ħafna ċarlatani u ħafna nies jridu jbijaw minn kollox. U ixtri dal-krim u soluzzjoni tal kollox. Imma fakes, ħafna minnhom fakes. Counterfeits. U Ġesu qed jagħtina ħajja b'xejn. Kull mill-bilanċ ħajjiġi u jixtri mingħajr flus u bla ma jħallas jgħidilna fi Iżajja. Jienu l-ħobs ħaj li nżilt mis-sema biex kull min jiekol minnu. Qed tara ismek dak il-kull min miftuħa għal dawk kollha li ndenjaw jieħdu minn dan il-ħobs. Frattant Ġesu qalilhom vers 36 iżda jnettilkom illi rajtuni u frattant ma temmnux. Xi traċedja. Daw in-nies illi temaħħom u spjegalhom u jgħidilhom intom qedtilkom, spjegajtilkom, rajtuni, tafu li jiena l-Missija mibgħut mis-sema u frattant ma temmnux. Hemm hija traċedja umana. Il-faqar idejjaqna u l-nuqqas ta' edukazzjoni u l-gwerer, però meta aħna ma nemnux li nafusna nkunu qed nażlu li nibqgħu f'mewt spiritwali. Għalhekk it-twissija hija wkoll importanti. Titfixklux, titfixkilx u tiskandalizzax wieħed. Titfixkilx u tiskandalizzax wieħed tagħmilx bħal dawk in-nies li ħafna minnhom dew jgħidu da mhux Ben Giuseppe, kif qed jgħidilna li nżilt mis-sema? Dak li miebes, min jiflaħ jissapporti dal-fien? Illi nieklu, laħmu u nixorbu demmu. Faċli niskandalizzaw ruħna. Għalhekk ħafna mid-dixxipli tiegħu ma li semgħu qalu dak li miebes, min jista' jisma'. Ġesu konxju fih nnifsu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igemmgmu dwar dan, id-dixxipli tiegħu nies li għandhom ħajra, nies li kienu pressjonati bit-talim tiegħu li mxew miegħu, gemmgmu dwar dan u għallilhom daqt joffendikom. X'inhu mela jekk taraw il-bniedem tiela fejn kien qabel? Taħsbux qed inkellimkom karnalment jiena. Illi qed ngħidilkom li biex tagħmlu kannibaliżmu. X'inhu jekk taraw lil bniedem tiela fejn kien qabel? Jiena nżilt mis-sema u hemmhekk se nerġa' nirritorna mhux qed nkellimkom karnalment. Illutek fehmu żball imma. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Il-laħam ma jiswa xejn affattu. Il-kliem li ngħidilkom huma spirtu u ħajja, il-kliem, il-messaġġ li qiegħed jidderġikom lejja nnifsi.
bħala l-ħobs ħaj. F'okkażjoni oħra matul festa tal-Lud Ġesu qam bil-wieqfa u għajat fl-aħħar fil-jum il-kbir tal-festa. Kull min għandu laċ ħajġi għandi u jixrob. Metafora sabiħa oħra. Kull min għandu laċ ħajġi għandi u jixrob. L-isbal gravi jkun jekk aħna bħal dawn il-Lut minn dak iż-żmien ħafna mid-dixxipli tiegħu daru lura u ma mxewx iżek miegħu. Il-mistoqsija pivotali, il-mistoqsija li tagħmel differenza hija se tibqa' jew se titlaqa. Alla jżommna responsabbli tad-deċiżjonijiet li nagħmlu. Tad-deċiżjonijiet li nagħmlu. Se titlaq jew se tibqa'. Lest illi tistqarru l-Ġesu? Lest tistqarru Ġesu? It all boils down to this. Illi aħna nilqaw l-offerta tal-grazzja, nilqaw l-sit tal-grazzja, imma mhux li nfittxu li għal xi barka biex it-tifel jgħaddili mill-eżami biex ifeqni minn dil-marda. Dak ma barkiet vera. Ma nilqaw l-sit tal-grazzja. U allura mbagħad nkun lesti nistqarruh. U importanti nistqarruh Ġesu. Ġesu dar fuq id-dixxipli u bil-Malta qalilhom, però intom ma tridux morru wkoll, hux vera. Hekk tfisser. Għabek kif naqraw tridux morru intom ukoll. Bħalli kieku le. Ġesu kien jaf li dak huma tiegħu. Dak huma tiegħu. Għalhekk qalhom intom ma tridux morru wkoll, hux veru. Ta' differenza. Ġesu jaf li dak huma tiegħu. U għalhekk wieġ mhux minn Pietru qallu si, tant minnu għand tissamorru. Jekk jien nabbandula lilek, għand ma ħammur. Għand ħammur. Min qarreb? Min jibda biex jikkwalifika biex jikkompeti ma' Ġesu? Min? Semmu. Min għax ħaj perfetta? Min għam minn belli-mwiet? Min għatina l-ħobs ħaj biex ngħixu bih? Sejtant min semmorru. Inta għandek il-kliem ta' ħata dejjem. Din l-istqarrija Ġesu jippretendi minnek illi temmen fih, illi tistqarru, illi tajt quddiem sħabek fil-pubbliku quddiem xi ħadd ieħor 2, 3 imma tajt għajda verbalment illi inti temmen fih. Illi inti mort għandu rikorrett għandu biex tieħu mill-ħobs tal-ħajja li joffri l-kum. Pawli jgħid li kull min jistqar il-Sidna Ġesu Kristu li Alla qajmu belli-mwiet dan ikun salvat. Aħna minna u sirna nafu li inti l-qaddis talla. Għalhekk anke llum Alla qed jgħid min jieħu l-libni. Ħana ġu lura għall-bidu. Min jieħu l-libni? Meta nafu l-għana, r-rikkezzi tal-grazzja li nsabu Ġesu Kristu. Min diskors wieħed tiegħu ma għadniex niġru l-awlin minn diskors wieħed. Min jieħu l-libni? Ġesu da bil-ħaqqa għamilha ċara illi ħadd ma jiġi għandi jekk il-missier ma jġibdux. Għalhekk għattilkom da mhux il-kant. Mhux minnek jiddependi. Huwa Alla fil-ħina tiegħu li jiġbdek u kapaċi jiġbdek. Isma' l-messaġġ. Isma' l-messaġġ. Messaġġ ftiem. Alla jiġbed il-bned mill-lejh permezz tal-Evanġelju glorjuż tiegħu. Nispiċċaw bi kwotazzjoni sabiħa immens ta' Pastor Tim Keller. U ħallejta bl-Ingliż għaliex tinstema' aħjar bl-Ingliż. As many have learned and later taught, you don't realize Jesus is all you need until Jesus is all you have. Kellimna dwar għalfejn neħtieġ Ġesu. Bniedem li għadu barra, li għadu ma resaqx, li għadu ma kielx. Forsi jibqa' mhux impressjonat. Imma dawk li ġakielu jafu. Alla jiddu u taraw kemm hu ħelu l-mulej, kemm hu twajjeb il-mulej. Dawk li daqu issa jistgħu jitkellmu mill-esperjenza u jgħidu jekk wow. Bħal Pietru mulej għand min immorru. Għand min immorru. Ma rridux mutu bil-ġuħ.
David qal il-mulej jifrex għalija mejda qudiem l-edewa tiegħi. Rasi jidlikli biż-żejt. Ifur li l-kalċi tiegħi. Tassew it-tjieba u l-ħniena jimxi warajja l-jiem kollha ta' ħajti. U jiena nammar fid-dar tal-mulej. Iż-żminijiet kollha. As men have learned and later taught, you don't realize Jesus is all you need until Jesus is all you have. Bħalma talmu ħafna u aktar tard għalmu lil ħaddieħor bħalma qed nagħmel jien. Ma terrealizzax li Ġesu huwa kull m'għandek bżonn qabel kull m'għandek ikun Ġesu. U l-poplu Alla jgħid Amen.